Fi żmien li ġej irridu nżommu l-magna ekonomika ta' pajjiżna għaddejja biex il-proposti li tajtuna mandat b'saħħtu fuqhom nimplementawhom u ntejbu l-well-being tiegħek u tal-eżiż tiegħek. Hekk iddikjara l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'messaġġ lin-nazzjon fl-istess jum li ġie maħtur bħala l-15 il-Prim Ministru ta' Malta mill-President Miriam Spiteri de Bono. F'dan l-indirizz il-Prim Ministru qal kif din ir-rebħa tal-Partit Laburista kienet waħda storika filwaqt li ġie f'mument ferm importanti għal pajjiżna. Moment fejn fil-waqt li madwarna l-isfidi qed ikomplu jiżdiedu, aktar qed tissoda r-rieda tal-poplu tagħna biex ikollna kwalità ta' ħajja aħjar f'Malta aqwa. Din kienet propju l-ispirazzjoni tal-manifest elettorali li ressaqna quddiem il-poplu. Manifest elettorali li issa sar il-programm ta' ħidma tagħna bħala gvern. Programm li huwa wieħed komprensiv biex inkunu miegħek f'kull pass tal-ħajja. Ħajja li rridu nagħmluha eħfef, isbaħ u aħjar. Abela elenka l-fatt li fl-aħħar snin pajjiżna għamel qabża kbira fl-ekonomija li kibret bla preċedent u li qed isservi bħala tarka tal-poplu. Fis-sfond ta' dan il-Prim Ministru qal li Gvern Laburista għal darb'oħra se jkun iffukat biex jagħti ċarezza, stabilità u serħan il-moħħ bla naħar ikun il-protezzjoni tal-familji li ġew deskritti mill-Prim Ministru bħala l-qalb ta' dan il-pajjiż. Dr. Abela żied jinnota li permezz ta' aktar investimenti se jitwetta il-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta favur aktar titjib fil-qasam soċjali. Issa rridu nitilgħu għal-livell li jmiss. Tellaqna pjan holistiku għal pajjiżna, il-Viżjoni Malta 2050. Pjan b'diversi pilastri u li fih jinkludi programmi kbar. Ir-reġenerazzjoni tal-port il-kbir, il-pjan Malta Motion, l-istrateġija s-settur tal-enerġija, l-investiment qawwi fis-sistema tas-saħħa pubblika u għawdex gżira ta' villaġġi. Dan kollu kien inkluż fil-manifest elettorali. Programm ambizzjuż li t-tim tiegħi u jien se nkunu kapaċi nwettqu flimkien biex ilkoll nikdbu il-kapitlu li jmiss ta' Malta li tant inħobbu.